Ftit qabel resqu l-abbozz ta' liġi fil-Parlament, ix-Shadow Minister għad-Dialogu Soċjali Ivan Castillo u x-Shadow Minister għall-Ugwaljanza Graziella Previ qalu li l-bullying fuq il-post tax-xogħol huwa kwistjoni serja li taffettwa l-benesseri tal-ħaddiema u l-produttività. Ivan Castillo refera r-rapport maħruġ minn Be Brave fl-2023 illi qal juri r-realtajiet ibsa li jaffaċċjaw bosta ħaddiema f'Malta. Qal li 64% wieġbu li jeżisti bullying fuq il-post tax-xogħol, waqt li 40% ixuh fl-aħħar sena. Żied li 20% iħabtu wiċċhom miegħu kuljum. Dan ir-rapport dettaljat li fetaħ għajnejn ħafna u ħafna nies fost aħna il-Partit Nazzjonalista li ħassejna li iva. Rekomendazzjonijiet kienu talbu li jkun hemm policy kontra il-bullying u allura aħna wkoll mxejna ma' dak il-rekomendazzjoni u llum il-ġurnata llum stess ħankunu qegħdin flimkien mal-kollegi Graziella Previ kif ukoll il-kollega Ian Vassallo ħankunu qegħdin nissobmettu il-private members bill sabiex Alla jrid il-gvern jidirlu ikun jista' ipoġġi formi tal-kalma u ngħaddu din il-liġi. Kompla jgħid li 73% tal-vittmi rrappurtaw żieda fl-istress, 58% sofrew riperkussjonijiet fuq is-saħħa mentali u 9% kienu involuti f'self-harm jew ħsibijiet ta' suwiċidju. Ix-Shadow Minister Graziella Previ qalet li dan l-abbozz ta' liġi qiegħed jitressaq fil-kuntest li l-bniedem qatta' ħafna ħin fuq il-post tax-xogħol kif ukoll fid-dawl tal-fatt li x-xogħol huwa importanti għall-bniedem kemm biex jaqla l-għajxin tiegħu iżda wkoll biex jagħtih skop fil-ħajja u jgħinu jiżviluppa professjonalment u personalment. Qalet li għalhekk post tax-xogħol san li ħares il-benesseri tal-persuna huwa prerekwiżit u huwa dritt ta' kull impjegat. Qalet li għaldaqstant din il-liġi se tipprovdi għodda importanti kemm lill-ħaddiema kif ukoll lil min ħaddem sabiex jinqeret l-ibbuljar fuq il-post tax-xogħol. Filwaqt li appellat għal tolleranza żero għall-ibbuljar, fakret li fid-dinja tax-xogħol hemm diversi ħaddiema vulnerabbli li jistgħu jkunu aktar suġġetti għall-ibbuljar. Temmed b'appell il-Gvern biex jingħaqad mal-Oppożizzjoni u jkomplu jitħarsu id-drittijiet u l-benesseri tal-ħaddiema.